Tlet studenti mill-Kulleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza u Teknoloġija l-MCAST li jsegwu korsijiet ta' studju kreattiv ġew ippremjati wara li rebħu kompetizzjoni b'kollaborazzjoni maċ-Ċentru Nazzjonali tal-Oti tad-Demm. Dan hekk kif l-istudenti li jsegwu korsijiet ta' kreattività ġew imħeġġa biex jipparteċipaw f'kompetizzjoni li kienet tinvolvi il-ħolqien ta' kampanja ta' għarfien immirata biex tħeġġeġ aktar żgħażagħ jagħtu d-demm. Iċ-Chairperson taċ-Ċentru Nazzjonali tal-Oti tad-Demm, Dr. Monique De Battista, spjegat Mawa News dwar lan wara din l-inizjattiva. Għanna mill-punt li aħna dejjem nippraw nattiraw iktar donazzjonijiet minn żgħażagħ. Kollaborazzjoni ma' l-MCAST kienet fantastika li apparti kien iktar awareness fuq il-blood donation, kellna wkoll opportunità li daw iż-żgħażagħ jesprimu ruhom fejn jidħol l-arti u d-disinn fl-an ta' kampanja mbagħad għad-donazzjoni tad-demm. Kienu madwar 60 student li ħadu sem f'din il-kompetizzjoni fejn minnhom intażlu l-aqwa 12 preżentazzjoni u fosthom intażlu 3 rebbieħa. Il-preżentazzjonijiet saru b'reqqa kbira u dedikazzjoni, bosta mill-istudenti ħarġu l-kreattività tagħhom filwaqt li jagħmlu użu mill-informazzjoni li kisbu matul it-tagħlim li nataw. Tkellimna ma' Sulja Olanrewaju, studenta li kisbet l-ewwel post f'din il-kompetizzjoni fejn esprimiet ix-xewqa li jkun hemm aktar opportunitajiet bħal dawn. I really enjoy this line of work and I hope to do more I have more opportunities like this.